illum kif temm mal-coach, mhux se tkun l-unika laqgħa li ħanagħmlu, allura ħammissu naqra affarijiet żgħar ġenerali wkoll. Mela, parti mill-5% tagħna bħala players illi għamlu kif qed li għad nixtieq isir professional, nixtieq ikun nilgħab barra, eċċetera. Parti mill-5%, parti mill-iktar affarijiet importanti ħajkunu tliet pilastri. L-ikel, x'tani ieħor, dak li ħajkunu kardjo, u l-famużi weights. Mela, ħanibda pass. U qed ħafna kosti għaw il-parents ukoll. Mami u dadi, it-tifel m'għandux għalfejn it-tnejn filgħodu sal-ħadd filgħaxija noqogħdu nismulu sal-inqas żebbuġa għax hekk għandu żebbuġa żejda ħadmulu fiż-żaq. Studji sabu illi jekk it-tifel 8 minn 10 darbiet illi jiekol, mela 80% ta' meta jiekol u jixrob tajjeb, ir-riżultati ħajjiġu. X'riżultati? Fil-performance, fl-irqad, għax ħaġa ġib l-oħra, kemm iħossu li qed jilgħab tajjeb fis-sens kemm ġismu qed jagħtih biex jibqa' tajjeb għall-logħob, biex jiflaħ għall-logħba kollha, all right? 8 out of 10 ir-riżultati ħajjiġu, m'għandux għalfejn jkun 10 out of 10. Però jekk it-tifel ħajibda sejjer lejn 7, lejn 6, lejn 5, ma tngħidu ħin, jiena żgur importanti ħafna li hija nisir professional footballer jew le. Għax jekk le, ngħidu għal mela affordi dak kont ma jkun ngħid ikun 6 jew 5, għax kif għedna kull pass li ħanagħmel jew il-qudiem jew lura. Naqblu? U x'ġifieri 8 out of 10? 8 out of 10 ġifieri illi madwar 80% ta' meta ħaniekol u meta ħanixrob mela ngħid waħda mit-tnejn sal-ġimgħa. Fost il-ġimgħa speċjalment noqgħod hawnhekk. Billi sib wara nofsinhar ħriġna ma' tal-familja u ħadd burger żgħira, mhux ma' tal-familja. Billi ħadd jixtieqna wkoll u ħadd deżerta żgħira ġelha żgħir, mhux ma' tal-dinja, għax fil-maġġoranza għamilt li suppost. Naqblu fuq dik importanti ħafna. Għaliex? Għax bħal rabelmen, jekk il-tfal ma nippruvaw illi aħna inġebduhom ħajqadam u ħadd biżlu. U mhux tal-jgħid ma jagħmilx ma jnażejn ta'